Hello tfal, l-akbar kmandament għal Ġesu huwa l-imħabba. Xejn ma jista' jkun iktar importanti milli tħobb il-Alla fuq kollox u tħobb l-oħrajn bħalma tħobb lilek innifsek. Dan il-kmandament joffrilna sfida kbira. Għaliex għalkemm jista' jkun faċli li bil-kliem ngħidu li nħobbu lill-Alla, imma kemm verament inħobbuh bil-fatti. Nistgħu nkejlu kemm kbira l-imħabba tagħna lejn Alla billi narfu kemm inħobbu bil-fatti lill-proxmu tagħna. Il-proxmu ma jinkludix biss lin-nies li nafu u li nħobbu, imma lil kulħadd. Jinkludi dawk ta' razziet, reliġjonijiet jew familji differenti minn tagħna, inkluż dawk li diffiċli biex nagħmluhom imħabba. Il-prayer space li ser nagħmlu llum jisimha ċentigradi ta' mħabba u għalih għandna bżonn karta forma ta' termometru u biro jew markers. U ftit ħin biex taħseb meta int ħabbejt mingħajr ma stennejt xejn lura. Jiġifieri wkoll lejn dawk li weġġaw lilek jew lil xi ħadd għażiż għalik. Aħseb fl-inqas persuna li tħobb u fuq il-karta forma ta' termometru marka kemm taħseb li tħobb lil din il-persuna. Wara ħares lejn il-marka tiegħek. Din il-marka turi kemm int fil-verità tħobb lill-Alla. Issa kompli billi titkellem ma' Alla dwar iċ-ċentigradi ta' mħabba li qed tagħti lill-Alla waqt li tkun qed tħobb lill-proxmu tiegħek. Issa ninġabru ftit fit-tal. Insellilkom tfal, nerġgħu niltaqgħu.